Fid-dinja tal-arti performattiva tagħmel ir-ritorn tagħha il-produzzjoni Kristu fi Strada Stretta. Din darba 10 snin minn meta tellet għall-ewwel darba tirritorna bis-sem ta' aktar atturi bit-titlu Kristu lura fi Strada Stretta. Din il-produzzjoni bbażata fuq waħda mill-aktar toroq popolari fil-Belt Kapitali se tkun qed issir fl-apert ukoll f'Displendid. Il-konċett huwa bbażat fuq kittieb li fis-snin 70 jaqaf jieħu birra ġewwa ħanut tax-xorb fi Strada Stretta. Il-produzzjoni se tkun qed tittella minn-11 ta' April sa 19 ta' April għal 10 darbiet inkluż fl-għodwa tal-ġimgħa kbira fil-għodu u f'ħatti lejt. Id-direttur attur Carlos Farrugia jgħid lil TVM News li dak iż-żmien il-produzzjoni kienet għanqlet ħafna kurżità u ndlaqet tajjeb mill-pubbliku. Spjega li din id-darba se tkun qed tinkludi wkoll żeffina u mużiċisti live. Apparti ovvjament l-atturi jiena Jeremy Grek u Sara Camilleri għandna 3 atturi oħra li ħajsimbolizzaw li ħirsa dak li kien jiġri fi Strada Stretta li huma s-simbolu tagħhom huwa Baħrin, però ħajkunu qed jispjegaw ħafna affarijiet iktar milli Baħrin. L-attriċi Sara Camilleri li kienet fl-ewwel edizzjoni tal-produzzjoni spjegat li dan il-kunċett huwa uniku fin-natura tiegħu. Hija pjuttost kontemporanja, mhijiex it-tradizzjoni, l-istorja tradizzjonali li soltu naraw f'produzzjonijiet bħal da żmien. Kważi tista' tgħid li għalkemm hemm simboliżmu u konnotazzjonijiet relatati mal-Bibja, tista' tħares lejha wkoll bħala sempliċement storja li ssir fis-sebgħinijiet ġo bar fi Strada Stretta. Waqt it-tnedija l-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Jason Mikallef qal li waħda mill-isbaħ elementi wara l-arti hija l-aspett tal-kurzità u din il-produzzjoni tanqal dan. Innota li kumpaniji privati li jtellgħu produzzjonijiet bħal dawn jagħmlu ħafna ġid għax fost oħrajn jagħtu opportunità lit-talent lokali. Intant il-kapp uffiċjali għall-operazzjonijiet fih dan il-Kunsill Malti għall-Arti Luke Dalli jirrimarka li l-produzzjoni oriġinali kienet parti mill-pjan għar-riġenerazzjoni ta' Strada Stretta e kif skontu dak iż-żmien it-triq kienet magħrufa biss għad-dlam, drogi u l-problemi.